Il-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali se tirċievi 29 miljun euro s-sena d-dieħla f'investiment biex ikomplu jiġu indirizzati l-problemi soċjali. Dan tħabbar waqt ċerimonja ta' rikonoxximent lejn 29 entità u kumpanija lokali li temmew b'suċċess il-programm SAFE li jiffoka fuq l-arfin kontra l-vizzi ta' droga u x-xorb. SAFE ġie implementat f'aktar minn 330 kumpanija f'pajjiżna u pparteċipaw kważi 29,000 ħaddiem. Il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti stqar li din iċ-ċerimonja ħabtet m'okkażjoni speċjali. Okkażjoni sabiħa ħafna qed niċċelebraw 25 sena ta' suċċess tal-programm SAFE immexxi bil-Aġenzija Setqa, l-Aġenzija Nazzjonali kontra l-Abbuż mis-sustanzi u dipendenzi vizzijiet oħra. Huwa qal li l-FSWS tal-lok aktar minn 900,000 euro kull sena l-prevenzjoni tal-vizzi, iżda n-nefqa fuq il-kura tal-vizzi aktar minn doppju ta' dan. Il-Ministru għas-Solidarjetà u Ġustizzja Soċjali Michael Falzon faħħar il-programm u rrimarka li fuq il-post tax-xogħol xorta jista' jkun hemm il-periklu tal-vizzi. Kemm importanti anke li naraw li fuq il-postijiet tax-xogħol ikun ambjent li jkun san. Ħafna minna jqataw aktar ħin fil-post tax-xogħol milli forsi x'imkien ieħor. U allura hekk qed nitkellmu fuq prevenzjoni ta' vizzi aktar milli jkollna nqogħdu nikkurawhom wara li l-problema tkun kibret. Il-Ministru qal ukoll li tul din is-sena saru investimenti fiċ-ċentru għas-servizzi ta' riabilitazzjoni residenzjali f'Ħal Farruġ li jgħin persuni biex jintegraw lura fis-soċjetà.